Awwissu, l-eqqel tas-sajf Malti. Għal ħafna dan iż-żmien ma jqattawh imkien għajr il-baħar jew ġo xi kamra jew ristorant bl-arja kkundizzjonata b'xi platt ikel tajjeb u bunin qudiemhom. Mhux l-istess jista' jingħad għall-uffiċjali tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, hekk kif ta' kuljum binahar u bil-lejl jinsabu għaddejjin b'ħidma bil-waqfien jispezzjonaw ir-ristoranti u l-istabbilimenti fid-dawl tal-imxija tal-COVID-19 u bekk jassiguraw lil konsumatur jieħu servizz f'ambjent sigur. One News għatta lejl mal-uffiċjali tal-MTA fl-inħawi tal-Gżira ta' Sliema u San Ġiljan sabiex isegwi minn qrib l-ispezzjonijiet fl-istabbilimenti li bħalissa qed isiru madwar Malta u Għawdex. Bħalissa warajja għaddejja spezzjoni mill-Awtorità Maltija tat-Turiżmu fuq stabbiliment. Spezzjonijiet waħda minn sensiela biex ngħidu hekk li mhux qegħdin hemmhekk biex jiskomodaw l-istedin tal-istabbilimenti jew lil dawk il-klijenti li jkunu preżenti fl-istabbiliment iżda biex jassiguraw l-aqwa prekawzjonijiet ta' saħħa fid-dawl tal-imxija tal-COVID-19. Ma' kull ristorant jew stabbiliment li kellu ssir l-ispezzjoni innutajna prattika komuni mill-uffiċjali. Qabel l-uffiċjali tal-MTA u saħansitra dawk tas-sanità jieħdmu fuq stabbiliment jagħmlu 5 minuti il-bot minnu jissorveljaw il-prattiċi ta' dawk kollha li jaħdmu fuqu. Fost oħrajn jaraw jekk humiex qed jimsħu l-imwejjed jew inkella humiex jilbsu l-maskli waqt li jkunu qed jaħdmu ma' klijenti. Id-direttur David Mifsud li kien preżenti wkoll mal-uffiċjali fuq il-post spjegalna fiktar dettall l-aktar affarijiet importanti li jħarsu lejhom l-uffiċjali huma jispezzjonaw l-istabbilimenti u ristoranti. Ma' distanzi bejn l-imwejjed barra u ġewwa li huwa ta' 2 metri barra u 3 metri ġewwa. U anke distanza ta' siġġu minn dar għal dar li huwa metru barra u ġiex metri ġewwa, kif ukoll li l-istaff kollu jkun libes il-maskri u li jkun hemm ukoll is-sanitizer. Stajna ninnutaw ukoll kif l-uffiċjali jispezzjonaw mhux biss fuq barra tar-ristorant iżda anki ġewwa. Fosthom fil-kxejjen u l-kmamar tal-banju u dan permezz ukoll ta' uffiċjali tas-sanità. Flimkien mal-uffiċjali kienu preżenti wkoll pulizija sabiex jassiguraw l-ordni. Intant is-sur Mifsud appella mal-pubbliku sabiex jekk jinnutaw stabbiliment li ma jsegwix il-protokolli mhux biss jirrapportawh iżda wkoll jevitaw li xorta jattendu fil-post. Aktar importanti, is-saħħa qiegħda wkoll għand il-konsumatur min imur jiekol il jekk jersaq lej post apparti li jirrapportah ma jmurx f'dak il-post u jmur itfittex post fejn qed josserva l-protokolli. Fl-aħħar jiem l-MTA wettqet il fuq minn 500 spezzjoni b'12 il-stabbiliment instabu jiksru l-protokolli stabbiliti. Dawn l-istabbilimenti weħlu sa massimu ta' 3,000 € kull wieħed.